L-Għodwa tajba. Illum, id-29 ta' Ġunju, il-Knisja Universali tiċċelebra s-solennità tal-Martirju ta' San Pietru u San Pawl. Hija festa qadima ħafna fil-kalendarju liturġiku li tfakkarna fl-importanza ta' dawn iż-żewġ apostli meqjusa bħala pilastri fil-Knisja Kattolika. San Pietru kien l-ewwel Papa u jfakkarna wkoll fil-kobor tat-tradizzjoni tal-Knisja. L-Apostlu missierna San Pawl kien missjonarju u jfakkarna fil-ħtieġa tal-evanġelizzazzjoni u fil-ħafna tagħlim li ħallilna fl-ittri tiegħu. Nilqawkom għal dan il-pontifikal mill-Katedral ta' San Pawl ġewwa l-Imdina. Imexxi din iċ-ċelebrazzjoni l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien mal-Kapitlu Metropolitan.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Ċelebraw bil-ferħ is-solennità ta' San Pietru u San Pawl, dawn iż-żewġ pilastri tal-Knisja. Għalina l-Maltin ukoll hija festa speċjali l-imnarja u aħna nirringrazzjaw l-Alla ta' dawn iż-żewġ apostli, nitolbu li nkomplu jispirawna fil-ħajja tagħna nisranija biex narfu ngħixu il-fidi tagħna fil-ħajja tagħna llum. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nis'al l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk itlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla inti timlina f'ferħ qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni f'ġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għammi l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qed fiha s-sisin ta' reliġjon. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mettidu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu ħu Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestaw u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt irresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm għases oħra mal-bieb tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu qajmu u qallu qum malajr. U l-ktajjen waqgħu minn majdejh. Imbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-qorq. U Pietru hekk għamel u raġa' qallu dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: issa naf tassew li l-mulej bagħat l-anġlu tiegħu u ħellisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla.
يبرسوا ليه ويدي بالفرح وجهكم وما يكلكمش عاش تستو دان الفقير سياح والمولي سماو ومدوي يعطيو كل هنسو L'angelo tal-mulej jasses madwar dawk li bżaw minnu u jeħlisom ipprovaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistken fih. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ngħid għalija ħuti, demmi ġa mxerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek
Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-disċipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwan il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabel xmum Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħini jint xmum bin Ġona, għax mhux bniedem ta' demm u laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifjir lil Kristu. Pietru u Pawlu huma żewġ irġiel li mill-perspettiva umana ma setgħux ikunu aktar differenti minn xulxin. Pietru kien sajjied sempliċi mill-Galilija, kien bniedem impulsiv, mimli emozzjonijiet, ġeneruż, iżda xi drabi wkoll dajjef u mbeżza. Kultant kien jitkellem qabel ma jaħseb. Kien dak li niżel mid-dajsa biex jimxi fuq l-ilma lejn Ġesu, ma meta beda jħares lejn il-maltemp beda jeħreq. Kienu l-istqarb kuraġġ li Ġesu huwa l-Messija, iżda ftit wara ġie mwissim il-mulej għax beda jaħseb skont il-bnedmin u mhux skont Alla. Kienu wkoll li wiegħed li qatt ma kien se jitlaq il-Ġesu, iżda fl-iktar mumenti diffiċli ċaħdu 3 darbiet. Pawlu min-naħa l-oħra kien raġel ta' kultura kbira u edukazzjoni għolja. Fariżew mimli jerf, jaf tajjeb l-iskrittura u l-liġi, iżda fil-bidu kien wieħed mill-akbar persekuturi tal-insara u qatt ma ltaqa' ma' Ġesu matul il-ħajja pubblika tiegħu. Il-laqgħa mal-mulej seħħet fit-triq ta' Damasku fejn iltaqa' ma' Ġesu irxoxt u ħajtu inbidlet għal kollox. Pietru u Pawlu kienu differenti fil-karattru, fl-istorja tagħhom u differenti wkoll fil-missjoni li rċevew. Mela nkollu llum il-Knisja tfakkarhom flimkien għax dak li għadhom kien ferm akbar minn dak li kien jifridhom. Kienet lotja sħiħa tagħhom il-Ġesu Kristu sal-aħħar. Il-Knisja dejjem fehmet li d-dussija ma tfissirx li kulħadd ikun l-istess. Alla ma joħloqx kopji, joħloq persuni uniċi. Pietru ma sarx Pawlu u Pawlu ma sarx Pietru. Il-grazzja ta' Alla ħadmet f'kull wieħed minnhom skont il-personalità, il-karattru u l-vokazzjoni tiegħu. U dan hu messaġġ importanti għalina f'din il-festa tal-lum. Alla ma jsejħilniex biex insiru kopja ta' ħaddieħor, iżda biex inħallu lil Ġesu jittrasforma dak li aħna.
L-Evanġelju tal-lum jibda mistoqsija li tibqa' tidwi f'kull żmien min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem. Id-disċipli jirrakkuntaw dak li kienu qed jgħidu n-nies, Ġwan il-Battista, Elija, Ġeremija, jew wieħed mill-profeti. Imma mbagħad Ġesu jagħmel mistoqsija deċiżiva, imma intom min tgħidu li jien? Din hija l-mistoqsija li fuqha tinbena l-ħajja nisranija kollha. Il-fidi f'Ġesu mhijiex sempliċi tradizzjoni jew kultura. Il-fidi tibda minn relazzjoni personali ma' Ġesu Kristu u mill-mod kif kull wieħed u waħda minna inwieġbu din il-mistoqsija. Pietru iwieġeb, inti il-Messija bin Alla l-ħaj. Din hija l-pedament tal-fidi tagħna. Ma Ġesu jgħidlu wkoll xi ħaġa importanti ħafna, mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. Il-fidi hija dejjem rigal qabel ma jitweġiba tagħna. Alla dejjem jieħu l-ewwel pass u jiftaħ qalbna biex inkunu nistgħu narfu lil Ġesu u nilqawh. Żgur illi tolqotna ħafna fl-Evanġelju kif Ġesu jażel lil Pietru minkejja li jaf sew min hu. Jaf li se jiġtu, jaf li se jaqa', jaf il-biżgħat u d-djufijiet tiegħu u madankollu jgħidlu inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi. Dan ifisser li Alla ma jistennix li nsiru perfetti qabel jafdalna missjoni. Kieku kien hekk qatt ma kien ikun hemm apostli. Il-Knisja qatt ma nbniet fuq nies perfetti. Imbniet dejjem fuq midinbin li ħallew il-ħniena ta' Alla tbiddilhom. L-awtorità ta' Pietru ma kienx mibnija fuq il-perfezzjoni tiegħu, iżda fuq il-grazzja ta' Ġesu. Dan jibqa' minnu wkoll illum. Il-Knisja hija qaddisa mhux għax il-membri tagħhom ma perfetti, iżda għax Ġesu qaddis. Aħna lkoll nibqgħu bnedmin li kuljum għandna bżonn il-konverżjoni. Jekk Pietru ifakkarna li d-djufija mhix l-aħħar kelma, Pawlu ifakkarna li l-passat qatt huwa ostaklu għal-ħniena ta' Alla. Pawlu kien jippersegwita lill-insara, kien approva l-qtil ta' Stiefnu bħalma naqraw l-Atti tal-Apostli. Kien jemmen li qed jaħdi lil Alla waqt li kien qed jiġġieled kontra Ġesu. U madankollu Ġesu ma qerdux, bidlu. Min seta' jimmaġina li dak li kien l-akbar persekutur tal-Knisja kien se jsir l-akbar missjonarju tagħha. Il-grazzja ta' Alla tikteb stejjer il-bniedem qatt ma kien ikun kapaċi jivvinta. Pawlu qatt ma nisa minn fejn ġie, kien jaf li dak kollu li sar kien frott tal-ħniena ta' Alla. Propju għalhekk għatta il-bqija ta' ħajtu jħabbar l-Evanġelju b'ħeġġa straordinarja. Fl-ewwel qari naqraw kif Pietru kien fil-ħabs, kollox kien jidher mitmum bla tama għax Erodi ddeċida li joqtlu. U madankollu waqt li Pietru rieqet il-Knisja kollha kienet qed titlob għalih u Alla jibgħat l-anġlu tiegħu. Iktajjen jaqgħu, il-bibien jinfetħu u Pietru joħroġ ħieles. Dan ma jfissirx li Alla dejjem ineħħi tbatija, fil-fatt aktar tard Pietru imut martri u dan hu li niċċelebraw illum. Imma l-messaġġ wieħed ċar. Ebda qawwa tad-dinja ma tista' żżomm l-Evanġelju marbut bil-ktajjen.
Is-saltna talla tibqa' timxi l-qudiem anki meta kollox jidher mitluf. Pawlu jesprimi l-istess ċertezza fit-tieni qari, fit-tieni ittra lil Timotju, meta jgħid taqbad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Ma jgħidx li jgħix ħajja komda jew li evita tbatija. Lanqas li dejjem kellu suċċess. Jgħid biss li baqa' fidil. U dan hu li niċċelebraw illum bil-martirju tiegħu. Il-ħajja nisranija ma titkejjilx mill-kundità iżda mill-fedeltà lejn Ġesu. Lil Pietru Ġesu jafdalu missjoni partikolari ta' tmexxija u għada. Il-Pawlu jafdalu missjoni ta' evanġelizzatur. Pietru u Pawlu jfakruna li aħna li mamdin il-kol għandna missjoni partikolari. Xi ħud imsejħin biex imexxu, oħrajn biex jgħallmu, xi ħud biex jevanġelizzaw bil-kelma, oħrajn biex jiġdu l-imħabba s-sikta tal-ħajja ta' kuljum. Kull vokazzjoni hija importanti, kull servizz jibni l-Knisja. Il-mistoqsija mhijiex x'qed jagħmlu l-oħrajn, imma x'qed jitlob minni Ġesu illum. Fl-aħħar ta' ħajtu Pawlu jitkellem b'serenità kbira. Hemm imħejjija għalija l-kuruna tal-ġustizzja. Ma jitkellimx b'arroganza, jitkellem bit-tama. Jaf li dak li se jiġġudikah huwa wkoll is-Salvatur tiegħu. Jaf li kull sagrifiċċju magħmul għall-imħabba ta' Ġesu qatt ma jintilef. Din kienet it-tama li sostniet lil Pietru fil-martirju tiegħu. Din kienet it-tama li tagħti l-qawwa lil Pawlu quddiem il-mewt. U din hija wkoll it-tama tagħna. Dessin tagħna mhuwiex il-mewt. Id-dessin tagħna huwa l-ħajja għal dejjem ma' Ġesu. Itolbu llum il-mulej lill-festa kbira biex jagħtina l-imħabba ġeneruża ta' Pietru, il-ħeġġa missjonarja ta' Pawlu, l-umiltà li nqumu wara kull waqa', il-perseveranza fit-tiġrib u l-fidi u l-fedeltà biex bil-ħajja kollha tagħna inkomplu nistqarru inti il-Messija li ben Alla l-ħaj. Se nqumu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wies kont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulili għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum weġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fil-Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-mafra ta' tnubiet, nistenna l-qamu mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier aħna niċċelebraw il-festa solenni f'ġieħ San Pietru u San Pawl nitolbuk tkattar fina il-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek
li jaf aktar minna x'inhu taġid għalina. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twettaq jibda fik u fik jintemm u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jożżu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha bil-fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kun ma dawk kollha li waslu l-kelma tiegħek lit-tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li m'għadhomx jgħixu l-fidi tagħhom biex mill-ġdid iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq inżid talba għal Monsignor Arċisqof hawnhekk qegħdin fil-katedral fejn għandu s-sede tiegħu, nitolbu biex ikompli l-irkupra mill-operazzjoni fil-koptu, komplu ġejja l-aħjar, il-mulejja tieħlajnuna kollha li jeħtieġ fil-qadi tal-Ministeru tiegħu. Nitolbu. Missier Fidil ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għat-talb ta' San Pietru San Pawl jiena ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna nittamaw li qed ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamil mulej li t-talb tal-Apostli San Pietru San Pawl li wassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawu mill-ismek. U bl-istess talb ikonna lajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għax intoġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru San Pawl, Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha, u qed waqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ħorxerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis tas-sewint mulej u jistħollok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl fi ħinata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kanċi radlek il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalek mulej aħna unamlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u tru glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajn offrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna nista' nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni imqazza Ommalla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, ma' San Pietru u San Pawl, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja li qaddej tiegħek il-Papa l-jum, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li lidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Yeah.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida f'dan is-sagrament nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna mawqudin fi qsim tal-ħobbs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem dan il-pontifikal fis-solennità tal-martirju ta' San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Għawina mulej Alla tagħna bit-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Għati lill-Knisja tiegħek l-għajnuna kollha meħtieġa sabiex tkun kapaċi tara fis-sinjali ta' żminijiet. Fuq kollox nitolbuk tagħtina l-erf li nifhmu u narfu inti x'tixtieq minna fiċ-ċirkostanzi tal-lum. Bħalma San Pietru u San Pawl taw xhieda għalik bil-mod kif għexu ħajjithom, hekk hija wkoll ix-xewqa tagħna li nkunu xhieda ħajja tiegħek. Mulej Alla tagħna, intennu għal darb'oħra li t-tama tagħna hija biss fik. Grazzi għal darb'oħra tal-li naqadtu magħna
Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.